il-pis u għafuqna l-pensionanti jt musset il-pensioni baxxi baxi lan qas jt l -ah u -um għatu zida fil-pagi biex il-poplu jena tal-ajnuna il-poplu jt l-għolet tal-ħajja għax mandux l luf mil flok tħalsu dawk il-miljoni fil-vojt li l-ħbib ta'kom tal-isptarijiet dawn għom li l-poplu. Dawn kienu uħut mill kommenti tan nis reazzjoni għal dak li għal fuq Super One l-eks ministru laburista l-lum deputat Edward Zamit Lewis fejn kien et għaz għazzida enormi fil-prezzijiet u d-daqqa tal-għoli tal-ħajja. Aħna n-importaw minn barra u l-prezzijiet u l-sfida tal-għoli tal-ħajja ila tinħassa l-diversi xur bosta jilmentaw kif mux jineċi l-om jaddu l-ħar ta' xar freazzjoni għal-storia ta' net news li għal-za Lewis, is persuna l-istqar li aħjar ma' għal-ċejn mill tkellem b'dak il-mod fil-konfront ta' din l-sfida għax kumenti bħal dawn et juffendu l-intelligenza ta' n-nis u kien hawn il-li fakru fil-famuza frażi tal-ġahan li kien uża l-istess Edward Zamit Lewis persuna oħra stqarret li barra me Malta jolew il-prezzijiet u jizdedu l-pagi, jizdaw Malta jolew il-prezzijiet u l-pagi il jibqaw l-istess raġel ieħor il-menta li għanna ċertu tariffi eżagerati li jistgħu ma jkunux daqse kolja u bekk tittaffa il-problema tal-oli tal-ħajja. Oħrajn qalu li anke l-ilma sejola u saqsewa għaliex il-gvern mhux jagħti kumpens. Persuna oħra stqarret kif wieħed jista' jgħid li Malta meċin fuq Robini metawn in-nies li qed ibatu. Intant tul il-programm wara li żammit l l-ewwel għalu għal li hemm minoranza li ħadu vantaġġ minn din is-sitwazzjoni u għalek u lew il-prezzijiet. Kumenti bħal dawn u kol ġabu rabja fos dawk li kummentaw fejn insistew li l-ministru u għamaqtuħ me l-realtà u bosta drabi tal-ħanut ma jkollux tri oħra li fli u li il-prezzijiet.